Baked beans. Köszönjük sem magáról. Arra, ha nézel, mohokau, e koncentra. Un batana da sejta breadcrumbs al jol blender. Szemme kadna kollos clean un adif. Izzdan bat, meta mur nal-ohra un naqbat dak il-plattijak li huwa mela dak li dan. Għajt inna xordnaj. Chef. Chef. Excuse, by the way, da sen hoxu foremi għaw. Iva, ta' tlet sekondi. Ta' tlet sekondi u kol. Sen għamlu, mela mnalla maċħet ċiċili. Għanieħdu jena, għanieħdu li l-lem, jiddispjaċini naqra xil-platti del verament sabiħ. Proze, Peter, ġajt, għaldar boħra. Michael, nistradi kaxħulek naqra jen, mela patata lik. Patata l-Peter. Bicċa għatnej li jentom, brokkol għatnej li jentom. Ek, u daċċej tata dama għal-kulur, għal-kulur dik bis. U da li baqalek mil-platt, ħabib tijaj. Inna għal-ohra, pita, xmaġġibilom xil-platti għalli sadattant, għastara jisir u d-dimmu. Le, xina ġej tawne, għana għidlu, stidinni fuq xie programmu kol. Ma mux torti għaj vera. Il-moment wasal. La torti għaj? Je, kol da. Dan u għarraġuni għal xie xintom id-dar toħdu s-segwu dal-program frok s-segwu programmi oħra. Għal dal-moment bis. Għalat laqna, 3 sekundi pure. 1, 2, 3. List. Toġ gerger, ħat ma gerger il-3 sekundi għan noddom jim, mem lebda regola kif toddom, u għaraw xie ġmin ta' pure. Issa, għawnek, kumbat jina nħobb ndaxħal di biex naraw bħazzejt kemmu folt. Folt, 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 ġviri. F'dal kas, flok nużaw il-tazza jkonna morru għal. Mela, jekkankom it-tfal, nissuġġerilkom pix! Li nibat, tibatu għom jorqdu. Għax mux. Emmo, mela, għanġibilkom kuċċarina kull wieħed, jisom dawk l-or dev li ġibu għat t-tġijiet, ara. Mela, datijak, sattant għanġi norikom daqxejn ta' Peter, għalli kunu tistaw ta' prezzaw il-palat, ara xieġmin, eh? Ara naqa xieġmin, pejt dak u għatijak. Dak ħajjeklu minn għal problemi ta' xejn, nixtieq nara wiċċarlu, ma jtiekol. Mela, xin trid ħabib tiegħi? Qabel dan il-platt għandek l-appetizer sa' qabel. Tid nitmaħħu l-għin? Ġara, se tagħmel. Sorry. Taqna. Terri mod daxki. Ma nafx għamilt. Tikkonċedi li nżiddaw. Lilek iwa, inxallu le. Mela. Stenna x-torti għaj. Somma, jek jamel tajjeb naħseb anka xallu nsan zidu. Għazin xall? Eh, tajjeb? Mela kullu bil-kwit. Tistaġġib il-baked beans, please? Il-baked beans, għawnek. Xinu jgħamil? Xin għandi l-ġu? Eh, muġek. Allora, dikol pure bil-baked beans. Oh, mema. Xallu? Tajjeb? Eh? Tajjeb? Għet jieklu! Għet jugos jieklu! Għajma, għajma! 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 Kif sejjer? Tajjeb, intu kol? Mela, Mark, tista tibda tikol u kol? Marruska, biss, tista tikol u kol? Ġara għalek. Dak id-dwifer kif tista tikol, najdi? Nipo, tox nipieta. Kol, kol bil-kwit. Tajjeb. Pejt, prosa tal-darboħra, il-klienti, et jamlunna sinjal li jorrajt oġobon. Ejja, ċarlo, kif testi dak il-pure, kun tista tibda tikol. Bil-kwit, le, bacon, ma nasibx ħani u l-offerta tijak. Sa dan it-tant, jiena minnaw ħani ringrazzja l-sponsor stana li huma Debenhams illi ta' kuljum illi b'suni. Tisollix waqt l-sponsors, ek, mela. Nirringrazzjaw li Debenhams li l-bsuni ta' kuljum u mbagħad il-fitwel tal-ċina li tawna flimkien mal-Carrefour u anke.